l-estensjoni tal-vouchers tal-100 sal-aħħar ta' Ottubru setejn lill-għawdex fi żmien meta t-turiżmu jibda jbatti. Dan kien il-messaġġ tal-Awtorità Awċija tat-Turiżmu u l-Kamra tal-Kummerċ Awċija b'reazzjoni għal din l-estensjoni li ħabbar il-Gvern. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Awċija għat-Turiżmu Joe Muscat qal kif din it-tieni skema tal-vouchers għenet sabiex in-negozji ikomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom minkejja l-pandemija. Dana serjejn sabiex l-istabbilimenti turistiċi Awċin ikomplu jibbenefikaw minn din l-iskema f'perjodu li huwa kemm xejn diffiċli għax ovvjament kif ibattu il-ġimgħat tas-sajf allura imbagħad jibda jkollna ftit nuqqas ta' turiżmu. U hekk dana il-pass il-vouchers jistgħu jiġu msarfa sal-ħar ta' Ottubru ser jenna sabiex inkomplu niġġeneraw iktar attività ekonomika fl-istabbilimenti Awċin. Muscat qal ukoll kif l-iskema tal-vouchers għenet ħafna is-suq turistiku intern bejn Malta u Għawdex. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Daniel Borġ qal kif l-iskema tal-vouchers li injettat medja ta' 2,600,000 euro fil-ġimgħa tagħti l-fiduċja meħtieġa lin-nies sabiex imorru fl-istabbilimenti madwar pajjiżna. U għalina f'Għawdex qed naraw li jestendu sal-aħħar ta' Ottubru allura huwa iktar pożittiv. Għax forsi f'Ottubru nibdew perjodu fejn tradizzjonalment jibda ċertu perjodu iktar kwiet, allura ikollok tagħti dik kif taqbad tgħid dik iċ-ċertu tranquillità persu tgħid minna okej, minna nijin nista' mmur Għawdex pereżempju fil-perjodu ta' Ottubru. Sal-5 ta' Settembru intefqu 2,400,000 euro fl-istabbilimenti u negozji Awċin. Ix-xhur tas-sajf kienu beżlin għall-Gżira ta' Tliet Għoljiet hekk kif matul Lulju u Awwissu żaruha madwar 1,000,000 persuna.